16 senilu mill-post fejn qiegħda jinsta taċċessa l-baħar ta' madwar il-gżira. Iżda minħabba konċessjoni li ngħatat fis-sena 2000 il-kumpanija Midi dan l-aċċess ingħalaq. Kif qegħdin taraw fil-billboard ta' warajja dan l-aċċess kellu jinfetaħ mill-iktar fiss. Iżda llum 16 sena wara l-aċċess għadu ma nfetaħx. Għalhekk il-Kunsill Lokali tal-Gżira għamel protest ġudizzjarju biex dan id-dritt jerġa' jingħata lura lill-poplu Gżirjan. Il-Kunsill Lokali tal-Gżira mmexxi mis-Sindku Konrad Borġmanxe talab lill qorti ġiel il-kumpanija tagħti lura l-aċċess lir residenti tal-Gżira. Talba li ilha snin tberren f'moħħ il-Gżirjani. It is unfair li daw għalqu l-foreshore għall-ebda raġuni. Għax kieku qed isir il-proġett nifhimha li talaq il-foreshore for safety reasons imma da ma sar xejn. 16 sena, rajt, il-forti ġiet restaurata, però partijiet mill-foreshore setgħu jibqgħu miftuħa għal ġid tal-pubbliku. Lura f'Ġunju tas-sena 2000 il-Midina tat ċens ta' 99 sena biex tirriġenera Tinje u Manuel Island. Madankollu is-Sindku nnota li dan iċ-ċens speċifikament kien jeskludi ż-żona tal-perimetru tal-baħar. Borġmanxe qal li r-residenti kienu mweda wkoll faċilitajiet sportivi biex bħalma kienet fil-passat Manuel Island terġa' tkun lok ta' rikreazzjoni. Faċilitajiet li sal-lum ma sarux u ma jidhirx li se jsiru fi żmien li ġej mill-kumpanija Midi. Fakkar kif kienu mċaħda wkoll milli jersqu lejn iż-żona individwi li għal snin twal ħadmu hemm. Concession ħadwa fit-2000 u bdew ineħħu n-nies li kienu joperaw minn hemmhekk qabel it-2000, jiġifieri f'moħħi jiġini bniedem li kien jibni d-dajjes u prattikament daw keċċew ħal xejn għax fejn kien joperaw kienu jħalluh 16 sena jaħdem u kull ma kellu kien qisu l-passatemp, kulħadd kien imur hemmhekk, jiġifieri dan bata pjuttost għal xejn. Borġmanxe fissrilna kif prova javviċina lil Midi biex jinfetaħ l-aċċess u biex jintuża l-forti mill-Kunsill Lokali. Iżda il-Kunsill ma wasal imkien. Il-Midi irrispondi hawnli li l-bord iddeċieda li għax qed jiddiskuti ma' terzi mhux jagħtu outsiders. Ġifieri ddiskrivja il-poplu Gżirjan bħala outsiders. Jiena dik fil-fatt laqas irrispondejtu għax mhix aċċettabbli. Bl-appoġġ ta' residenti tal-Gżira, is-Sindku jixtieq jerġa' jiftaħ l-aċċess ukoll biex jiġbed iktar turisti lejn ir-rikkezzi tal-fortizza ta' Manuel Island u biex is-sena d-dieħla f'Vjejtin il-Gżira tkun inkluża fl-attivitajiet ma' nibliet l-oħra ta' madwar il-Port il-Kbir.